Għaddiet l-ewwel ġimgħa ta' Mejju u l-ewwel parti tal-proġett li għaddej bis-swit l-ajruport u l-mini ta' Kirkop għadu mhux lest. Da minkejja li fl-aħħar ta' Marzu l-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon kien assigura l-ewwel parti ta' dan il-proġett kellha tkun lesta sal-aħħar ta' April. Fuq il-proġett per se massivi se jkunu lesti sal-aħħar ta' April 2023 kif diġà komunikat. Mill-filmati li nġibdu mill-kamera Stanet News il-ġimgħa filgħodu huwa evidenti li x-xogħlijiet għadhom mhux lesti. Sakemm dak li qed taraw f'dawn il-filmati huma l-finishing touches, kif kien qalilna l-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta f'Marzu li għadda. Wara dak ix-xogħol ikun hemm il-finishing touches bħal landscaping fejn jitħawlu s-siġar, il-pjanti fil-madwar fejn tibda tagħmel finishing touches fejn ikollok snag list huma dak il-problemi tidentifika, ġifier ma jkunux ħarġu skont kif suppost jew ma laħħu ċertu aspettattivi tagħna. Dak huwa proċess li jieħu x-xhur. Bil-Kap Eżekuttiv jerġa' jassigura li l-proġett sal-aħħar ta' April se jkun jista' jintuża dejjem skontu mingħajr inkonvenjent li jtelef lis-sewwieq. Bħala proġett ikun jista' jintuża mingħajr disruptions kbar. U biex inkunu ċerti li fimna sew dakinhar konna rġajna saqsejna lill-Kap Eżekuttiv jekk it-toroq u se jkunu lesti kollha u jkunu aċċessibbli għas-sewwieqa. Din kienet it-tweġiba tiegħu. Tal-aħħar ta' April tgħid ħajkun les kollox, il-traffiku ħajġi back to normal biex niftehmu, toroq kollha jinfettu normal. Ir-rotot ta' dan il-proġett ikunu miftuħin kollha lesti biex jintużaw. U evidenti l darb'oħra l-Gvern ta' Robert Abela ma żammx mal-wegħda tiegħu li lesti dan il-proġett sal-aħħar ta' April. B'dawk kolli ta' kuljum jgħaddu minn dawn l-akwati għadhom ħabtu wiċċhom ma' problemi kawża ta' nuqqas ta' pjanar.